Kif tħabbar fil-budget għal din is-sena, il-prezz tad-diesel baqa' stabbli, filwaqt li l-prezz tal-petrol unleaded żdied b'ċenteżmu. Il-prezzijiet mistennija jibqgħu stabbli sa 3 xhur oħra. Id-diesel jiswa €36, l-orħos prezz f'dawn l-aħħar sena u nofs. Il-petrol jiswa €44, it-tieni l-orħos rata f'sena u nofs. Bekk il-konsumatur Malti issa ilu 6 xhur bi prezzijiet stabbli ta' fuel bl-ekonomist Alfred Mifsud jiddeskrivi dan il-fatt bħala xi ħaġa pożittiva. Fatt pożittiv għax in-negozji jkun jistgħu jippjanaw aħjar u naħseb li anke l-fatt li jekk ma jibqax stabbli mal-fatt li dak li jkun kien jaf li se jola u jaf li se jdum 3 xhur mal-prezz jerġa' rivedut. Allura jista' jippjana jiġifieri anke l-fatt li l-petrol ola b'ċenteżmu, dik kienet notifikata minn qabel, mela dak li jkun jista' jippjana. F'Settembru li għadda l-Ministru għall-Enerġija Konrad Mizzi kien ħabbar proġett pilota ta' 3 xhur li permezz tiegħu il-prezz tal-fuel baqa' stabbli sa Diċembru. Dan wara li l-Gvern irnexxielu jilħaq ftehim mal-Banek Internazzjonali Barclays u Deutsche Bank u r-rata ta' skambju ġiet stabilizzata lokalment bi ftehim mal-banek lokali HSBC u BOV. Fi stqarrija l-Enemalta qalet li dan juri l-impenn tal-Gvern biex kemm il-petrol kif ukoll id-diesel fl-aħħar tal-2013 kienu orħos mill-medja ta' 28 pajjiż membru fl-Unjoni Ewropea. Il-medja fil-prezz tal-petrol kienet €53, 10 ċenteżmi ogħla minn Malta. Il-medja fil-prezz ta' diesel hija €42. Intant permezz tal-politika ta' stabilità fil-prezzijiet mhumiex biss il-prezzijiet tal-fuel li se jibqgħu stabbli sa Marzu li ġej, iżda anke l-prezz tal-gass. Biftehim mal-kumpanija Liquigas il-prezz ta' ċilindru ta' 12 kilo sal-aħħar ta' Marzu se jkun iffissat għal massimu ta' €19.20. Dan ifisser li fi sfond ta' suq internazzjonali mqalleb il-prezz tal-gass tal-ċilindru ta' 12 kilo mhux se jkun qed jiżdied sal-aħħar ta' Marzu.